L-iktar rati baxxi ta' qatt fi żmien twil, iktar ġid u opportunitajiet ta' xogħol huma wħud mill-kisbiet li dwarhom tkellem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika fiż-Żejtun. Opportunitajiet ta' xogħol li anke persuni b'diżabilità ikollhom aċċess għalihom, tant li wieħed minn kull 3 persuni b'diżabilità sabu xogħol. Missa għamilna u qegħdin nagħmlu waħda mill-ikbar bidliet li dawn it-tfal b'diżabilità mhux jitgħallmu u mbagħad jiġu pparkjati d-dar jew x'imkien ieħor, imma jitgħallmu u wara jsibu post tax-xogħol. U jien hija dik hija xi ħaġa mill-għanijiet il-kbar ta' dan il-moviment li fil-qasam tal-persuni b'diżabilità li jkollhom ix-xogħol li meta jiġu biex il-ġenituri tagħhom imutu jħalluna ikollhom post fejn dawn it-tfal joqogħdu f'awtonomija u fil-komunità. Dan ma kienx l-unika qasam li esperjenza titjib bil-Prim Ministru jispjega kif pajjiżi Ewropej bħal l-Italja qed jimxu fuq l-istrutturi ta' Malta fejn tidħol il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Filwaqt li fakkar kif l-Oppożizzjoni fl-aħħar ikkupjat il-Gvern fir-rigward tal-conversion therapy wara li għal snin sħaħ il-Partit Nazzjonalista fuq dan baqa' mingħajr pożizzjoni. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru refera wkoll għad-deċiżjoni tal-qorti li ħadet fir-rigward ta' Raħħal Lira bin-Naċ. Deċiżjoni li jinqatlu n-naċ minħabba konsegwenzi negattivi li jistgħu jirriżultaw minn mart u problemi ta' saħħa. U x'jista' jiġri saqsejt? Jista' jiġri dan irqiq, jista' jiġri mart ieħor illi min joħodhom. It-tfal. L-iktar nies vulnerabbli. L-anzjani. L-iktar nies vulnerabbli wkoll. U allura ma naħseb illi ħadd jippretendi illi jkun hemm xi politiku illi jaqbes il-kelma tal-esperti u jilab bis-saħħa tal-poplu. Iżda anke fuq dan l-Oppożizzjoni pruvat tieħu vantaġġ politiku meta allegat li l-Prim Ministru għamel xi wedid lil dan ir-Raħħal b'dan tal-aħħar jammetti li qatt ma kien hemm xi laqgħa mal-Prim Ministru dwar dan is-suġġett. U l-kap tal-Oppożizzjoni flok ħiet humble pie minn flok skuża ruħu li jipprova jiddevja illi gideb lin-nies qabad staħba qal lej ma nidħolx fil-merti, ikollok tidħol fil-merti għax gdibt u l-gidib obru qasir. Quddiem din l-attitudni passiva, il-Prim Ministru Joseph Muscat insista li l-Gvern se jkompli jaħdem bla qiegħda anke biex isir ġustizzja ma' dawk il-persuni li magħhom saret inġustizzja taħt amministrazzjoni nazzjonalista.